B'din l-iskema se nkunu qed nippreservaw il-karatteristiċi tad-djar Maltin u Għawċin. Dan is-sentiment qasmuh magħna żewġ sindki wara li ftit jimilu ġiet imnedija raba' edizzjoni tal-iskema Ir-Restawra Darek b'allokazzjoni ta' 5 miljun euro mill-Awtorità tal-Ippjanar. Permezz ta' din l-iskema sidien ta' proprjetajiet antiki għal darb'oħra se jingħataw iċ-ċans li jirrestawraw il-faċċata tal-proprjetà tagħhom, b'riżultat li anke jiġu protetti l-qalba tal-ibliet u rħula f'pajjiżna. Residenti li għandhom il-proprjetà tagħhom li taqa' f'żona ta' konservazzjoni urbana UCA jew hija skedata bħala fl-ewwel jew fit-tieni grad jistgħu jirrestawraw il-faċċata tal-proprjetà tagħhom u jirċievu rivużjoni sħiħa. Dan għal xogħlijiet li jsiru sa massimu ta' 11,000 euro f'żoni UCA u sa massimu ta' 16,000 euro għal residenzi skedati fl-ewwel jew fit-tieni grad. Din ir-rifużjoni se tinkludi wkoll sa 800 euro għal ħlasijiet għal servizzi professjonali fosthom spejjeż ta' periti u 200 euro għal ħlas ta' permessi tal-kunsilli lokali. Is-sindku tas-Siġġiewi Dominic Grech iddeskriva din l-inċentiva bħala waħda pożittiva ferm li biha diversi lokalitajiet fosthom is-Siġġiewi li hija mdawra b'ammont sostanzjali ta' djar antiki jistgħu jiġu rinnovati kif xieraq. Mingħajr dubju hija skema li minna llum qed naraw ħafna frott anke wkoll f'lokalitajiet bħal fosthom il-lokalità li nirrappreżenta jiena s-Siġġiewi fejn saru ħafna interventi permezz anke wkoll tal-finanzjament ta' din l-iskema fejn mod speċjali postijiet li huma dawk iż-żoni li huma ċentrali fil-lokalità, mhux biss tas-Siġġiewi ma' lokalitajiet oħra qed naraw anke wkoll preservazzjoni ta' ħafna bini arkitettoniku li jmur lura fis-snin illi permezz grazzi anke wkoll għal din l-iskema li qed jagħti l-Gvern qegħdin proprju jirrestawraw dawn il-faċċati. Min-naħa tagħha, is-sindku taż-Żejtun Doris Abela spjegat kif terz tad-djar fiż-Żejtun jistgħu japplikaw għal din l-iskema u b'hekk dan l-investiment huwa bżonjus biex tkompli tiġi preservata l-identità Maltija. Żejtun huwa raħal antik, belt antika anzi, fejn għandna żona sostanzjali bħala UCA għaw aktar minn terz tal-erja mibnija taż-Żejtun. Għaldaqstant l-impatt ta' din l-iskema se jkun pożittiv ħafna. Hija skema tajba għal dawk is-sidin ta' djar li għandhom id-dar jew skedata inkella tinsab f'dawn iż-żoni ta' UCA. Għaldaqstant permezz ta' dan l-inċentiv tħajjar aktar koppji jirranġaw id-djar tagħhom u jkomplu jsebħu u jżidu mal-karatteristika Maltija u l-identità tagħna l-Maltin. Is-sottomissjonijiet għal din l-iskema se jibdew mit-30 ta' Mejju u jalqu fit-30 ta' Ġunju għal residenzi f'żoni UCA. Filwaqt li għal proprjetajiet skedati, s-sottomissjonijiet se jintlaqgħu bejn it-3, 6 ta' Ġunju u 6 ta' Lulju.